Il-ftehim bejn il-Kobe University fil-Ġappun u l-Istitut tal-Istudji Turistiċi ITS se jwassal biex l-istudenti Ġappuniżi se jkunu jistgħu jkomplu l-kors tagħhom għal bachelor's degree fl-International Hospitality Management fl-ITS. Il-kap eżekuttiv tal-ITS Pierre Fenech qal li din il-kollaborazzjoni bejn Malta u l-Ġappun maħsuba biex l-istudenti Ġappuniżi ikollhom il-ħiliet u t-tagħlim neċessarju biex ikomplu jikbru fl-industrija tal-ospitalità globali. Pierre Fenech qal li l-ITS ilu mill-2016 għaddej b'taħdidiet ma' diversi pajjiżi biex jilħaq ftehim li minnhom ikunu jistgħu igawdu kemm l-istudenti Maltin u wkoll dawk barranin li jiġu Malta. Bażikament dan huwa credit sharing agreement. Xi fisser? Ġifieri jfisser li l-istudenti Ġappuniżi jistgħu jenroljaw ma' Kobe International University, jagħmlu l-ewwel sentejn ta' studji tagħhom hemmhekk. Mbagħad ikunu jistgħu jkomplu l-aħħar sentejn tal-istudji tagħhom għaw Malta u jġibu id-degree fil-International Hospitality Management tal-ITS. Firmajna dat tip ta' agreement waħda mill-għanijiet prinċipali hija li fl-ewwel sentejn huma wkoll jollu l-livell tal-Ingliż tagħhom biex imbagħad meta jiġu Malta jkunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom b'suċċess. Il-President tal-Kobe University, Shigenori Shimoda, qal li l-kurrikulu tal-programm kien maħsub biex jaqqat it-taħriġ prattiku mal-metodu tat-talim taż-żewġ istituzzjonijiet. For the Japanese students, there will be a great merit for them because they will have their skill in the industry, and then at the same time, we are very excited to have a collaboration between Japan and the EU country. This is very precious for us. Il-Ministru għat-Turizmu Clayton Bartolo qal li l-ITS hu magħruf internazzjonalment għal numru ta' korsijiet fil-qasam tal-ospitalità, qal li l-ftehim bejn l-ITS u l-Kobe University joffri lill-istudenti esperjenza f'kultura u pajjiżi differenti.